Il-Gvern ħabbar 7 skemi ġodda ta' boros ta' studju b'valur ta' 8 miljun euro. Dawn huma Endeavour 2, TESS, Achieve 360, Reach High 2, Live the Language u dawk għall-arti u l-sport. Dawn se jkopru korsijiet ta' studji f'istituzzjonijiet rikonoxxuti fi programmi ta' taħriġ sa' studju post-dottorat. Bit-tnedija tal-iskemi għal din is-sena s'issa ġew investiti f'dawn il-boros ta' studju aktar minn 44 miljun euro. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Green ma enfasizza li dawn il-boros ta' studju huma investiment dirett fl-istudenti li permezz tagħhom qed jingħataw sosten b'saħħtu biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom għall-futur. Bħala pajjiż, bħala gvern, nemmnu li r-riżors uman huwa l-iktar riżors importanti li għandna bħala pajjiż u allura soċjetà li għandha aktar ħiliet, soċjetà li għandha aktar kompetenzi b'diversi sferi hija waħda li ħaddik riżultati lura. Irid insemmi wkoll li dawn l-istess boros ta' studji jkopru diversi aspetti fosthom id-dottorat, fosthom l-arti u anke saħansitra l-isport. Minnaħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li b'mod partikolari skemi bħal Endeavour 2 u Reach High 2 qed jappoġġjaw direttament studji f'livelli għoljin, inkluż masters u riċerka post-dottorali. Pajjiżna biex ikompli jirnexxi li tkun il-pajjiż tal-ħiliet u allura l-investiment kemm ta' fondi Ewropej flimkien ma' fondi nazzjonali huwa r-riċetta importanti biex naraw li jkollna aktar persuni li jiksbu aktar ħiliet. Ir-regoli għall-eligibilità kif ukoll applikazzjonijiet jistgħu jsiru online fuq is-sit myscholarship.gov.mt.